Il professor Tal-Liġi Rayman John spiega che fil-Kostituzzjoni tajt moċċar li l-kap tal-Oppożizzjoni irid ikun kap ta' partit. F'komment ma' One News, il-professur Manjon spiega kif skont artiklu 9 tal-Kostituzzjoni ta' Malta, sab artiklu 2, il-Kostituzzjoni tajt li meta l-kap tal-Oppożizzjoni jiġi biex jinħatar mill-President ta' Malta irid ikun kap tal-partit. Fl-analizi kolta u bir-reqqa tiegħu, il-professur tal-liġi qal li wieħed ma jistax japplika sab artikolu 4 indipendentament mis sab artikolu 2 għaliex il-President ta' Malta jkun ħatar kap tal-Oppożizzjoni li jkun kap ta' partit. Għax tgħid lek, li meta jiġi biex jinħatar? Jinħatar dak il-leader kap tal-partit, tal-partit tgħid li ma tgħidlekx partit politiku, tal-partit li Igawdi jew għandu maġġoranza saħħa numerika fil-Kamra. Allura hawnhekk wieħed irid joqgħod attent li jekk sa jirrevoka taħt sub artikolu 4 l-appointment il-ħatra li tkun saret taħt sub artikolu 2, wieħed ma jistax japplika sub artikolu 4 indipendentement minn sub artikolu 2, għax jinha lilek li nkun ħtartek, nkun ħtartek bħala kap ta' partit. Għalhekk il-professur Rayman John saħħa fuq il-koherenza u qal li ma nistgħux inħallu sab artikolu wieħed jew ieħor anke għaliex l-artiklu 9 tal-Kostituzzjoni jagħti kronoloġija tal-ewwel il-ħatra u r-revoka tal-kap tal-Oppożizzjoni. Meta jiġi biex jitneħħal kemm ir-referenza l-partit ma seħħ. Jekk huwa l-istess persuna li meta nħatar kien inħatar bħala kap ta' partit, u l-Kostituzzjoni tiegħi interpretazzjoni koherenti, imma tistax tinjora anki s-subartikolu 2 għax huma jmorru fl-insieme tagħhom.